Zona biswit il-klabb tal-waterpolo ta' Marsaxlokk intgħażlet biex issir l-ewwel żona fil-gżejjer Maltin allokkata biex jgħumu ż-żwiemel fiha. Iż-żwiemel diġà kienu jitniżlu jgħumu hemm, però issa ġie regolarizzat il-ħin biex ikun hemm iktar sinerġija mas-sajjieda li jużaw iż-żona. Is-sidien ta' żwiemel għalhekk issa jistgħu jinniżlu żwiemel bejn il-5 u 8 ta' filgħodu u wara nofsinhar bejn 3 u 6 f'din iż-żona li fiha ġie allokat spazju għal parkeġġ tal-karrijiet. Il-Kunsilliera Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk, Ġannis kienet preżenti għat-tnedija u tkellmet fuq l-importanza li żwiemel jitniżlu jgħumu. Iż-żwiemel l-ilma huwa importanti immens għalihom. Bħala persuna li kelli żwiemel jiena wkoll naf kemm dan jirrelasshom, speċjalment anke fil-ħinijiet tat-tiġrijiet, l-ilma hija ta' terapija fundamentali, iż-żwiemel jirrilassa, jikkalma, issa importanti forsi nista' nagħmel appell anke minn hawnhekk, tgħinuna li kull min jiġi biż-żwiemel tiegħu hawnhekk ovvjament jiġbor il-ħmieġ li jista' jħalli wara iż-żwiemel, ħalli anke proġetti bħal dawn ikollhom aktar suċċess u nagħmlu aktar minnhom. Dan hu proġett pilota li qed isir ukoll bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk. Minkejja li żwiemel f'pajjiżna jitniżlu fil-baħar f'diversi żoni, din hija l-ewwel waħda rikonoxxuta għal dan l-użu.